Mill-vibe li nieħu minn dawk it-tip ta' nies illi jisma' jekk ħad tidħol fil-politika ħad titħammeġ. Sewa. Jekk ħad tassoċja ruħek ma' naħa jew ħad tidher ma' naħa jew ma' oħra, jew ħad taqlaħħa jew ħad titħammeġ. Jekk lill-politika kollha kemm hi tqila kera dejjem joħorġu l-iskandli mela għalfejn għandi mmur nivvota. Jew inkella l-ar waħda u l-iktar waħda mhux l-istess. Kollha l-istess. All right. I mean, dawn huma ftit li tiġuni f'moħħi issa naħseb hemm raġunijiet oħrajn ta'. Imma ir-reputazzjoni naħseb tal-politiku. X'qed tagħmlu ma biex ittejbu għar-reputazzjoni? Leġejna fuq podcast ma' ġonna. Ġi jaħsel ir-reputazzjoni tal-partit. Le, ara, mhux reputazzjoni tal-partit, reputazzjoni tal-politika qed nitkellem. Sewa. Għax naħseb li l-astensjoni fil-voti mhix fuq naħa waħda. L-astensjoni fil-voti fuq il-politiku. U din hija interessanti għali għax fl-modi. Li nemmen li a favur tagħna u għandna aħna rridu nieħdu l-vantaġġ bħala oppożizzjoni. Li hemm, ġifieri tħoss li hemm opportunità. Żgur li hemm opportunità. Għandek nies qed jgħidulek isma' jiena min qed imexxi ma nafdaħx. L-oppożizzjoni, I mean, sissa ma jafux ħanajtek 3/4 minna qatt ma konna 3/4 hemm iktar minn 3/4 kważi il-grupp parlamentari kollu qatt ma kien fil-gvern. Sewa. Tagħna. Ma jistgħux naħseb jagħtu ġudizzju fuqna ta' kif inkunu fil-gvern. Qatt ma rawna niżdu fil-ground ta' nsejjaħilha hekk sewwa. Jiġifieri naħseb li hemm opportunità kbira ta' nies li qed jgħidulek isma' ma nemminx m'għandix tama fis-sistema politika preżenti. Però di tista' tasal għas-soluzzjoni tagħha revamp is-sistema politika tagħna, kont nitkellem sistema politika mhux il-mod kif nivvutaw ta' ġifieri. Nitkellem fuq il-Parlament kif jaħdem. Qed nitkellem fuq illi inti ma jistax ikun ikollok ħanaqbad mal-PAC, kif jista' jkun ikollok ministru fuq din naħa. Qed jistaqsi d-domandi serji lil sieħbu li kien miegħu mal-istess mejda li ħadik id-deċiżjoni. Mela jiena u inti morna ddeċidejna barra illi dil-mejda ħatkun kannella. Tħallna u ġew, jiena qed nieħu r-rowl ta' dak li nagħmel id-domandi, inti tirrispondi għax int kont il-Ministru responsabbli mill-imwejjed, tista' tgħid li jien tal-fejn għażil din il-mejda tkun kannella u tgħid li sieħbi mhux hemm barra konna. Mhux flimkien konna nagħmel. Ekki, u taf min huma l-pajjiżi li għandhom l-istess sistema bħal ta' Malta fuq dal-punt biss. Il-Ghana u l-Guyana. Meta tmur apparti li fil-PAC qed fil-Kumitat tal-Commonwealth tal-PACs. Meta tmur hemm barra u titkellem fuq is-sistema Maltija, compared mal-PACs tad-dinja, issa tnaqbad mal-PAC biss. Naħseb li hemm problemi iktar fundamentali, però ħalik li tgħidilhom li hemm membru u ħanqa legali hawnhekk, membru fl-eżekuttiv, il-lit li tieħu deċiżjonijiet. Il-Ministru. Il-Ministru li qiegħed fil-kabinett li qed jistaqsi domandi lil ieħor li qiegħed ukoll fl-eżekuttiv fil-kabinett, ma tagħmilx sens mhux dak l-iskop tagħha. L-iskop hu li xi ħadd fil-Parlament, fil-Leġislattiv, aħna fil-liġi għandek is-separation of powers. Okay, ta' Montesquieu. Għandek dak li huwa il-Leġislattiv, ġifieri l-Parlament, tiġbora fuħda. L-eżekuttiv, il-kabinett u l-ġudikatura. Jiena nemmen li hemm il-raba pilastru tal-medja, nemmina ħafna ir-raba pilastru tal-medja. Għalek, li apparti ċajt, vera nemmen fija. Il-kontabilta, għax meta daw it-tlieta jersu fiċin ħafna mek tiġi l-problema. U naħseb aħna għandna inċessi. Aħna għandna l-eżekuttiv qed jifforma parti mill-leġislattiv ħaġa. Kif aħna mibnijin, kif l-istrutturi tagħna huma mibnijin, partikolarment l-eżekuttiv u l-leġislattiv. Il-ġudikatura. Naqgħu legali, ta' problemi ikbar fil-politika, problemi ikbar. Però din parti mill-mod kif naħseb nistgħu nġibu l-politika kif qed fil-bidu aktar eċitanti, aktar relevanti, jekk inti you spice up, għan sejħila hekk. Right? Il-politika tagħmilha aktar relevanti għal dak li hemm barra għax inti tittingagġi mal-udjenza tiegħek. Titkellem fuq affarijiet illi verament qed iħossu n-nies. Mela għamilha b'mod illi ħatasal ikkomunika għax għal xejn qed tagħmel dak ix-xogħol jekk m'intix qed tikkomunikah. Kont taħseb li fi żmienna ħaniġu hekk f'punt fej dan hemm dal-eżodu taż-żgħażagħ mill-politika Maltija. Mhux qed tiġri Malta biss. Dik oħra, dan huwa. Ma mhux hekk saqsejtek. Kont taħseb fis-sens għax jiena dejjem niftakarna ngħidu isma' li aħna dejjem ħanibqgħu pajjiż li skont kif jivvota d-dedi ħad tivvota inti. Imma ċarament dan m'għadux il-każ. Jien dejjem kont nemmen ħanajtek u naħseb u nixtieq
illi kien ħanaslu fi żmien fej ma nibqgħux skont il-linja tal-familja tiegħek. Ma tibqgħux partiġana. Eħe, imma mhux li ma jimpurtakx. Taħseb jista' jkun li Ekkon naħseb li ħanażel, ħan nkun informat u nażel, ekkon naħseb. Però mhux qed jiġri hekk. Anzi, qed ikollhom l-informazzjoni naħseb xi kultant, għandek żewġ faxex għax ma tistax tiġġeneralizza. Għandek min hu informat u qed jażel li jastieni. Sewa. U għandek min mhuwiex informat għax ma jinteressax, u allura awtomatikament jastieni. Qed nitkellem fuq dawk li ma jvutawx, mhux fuq dawk. Biex ħaġa tajba li ħares li l-ewwel li isma' din opportunità fil-verità. Għax isu dawn nies li huma diżinteressati naħseb ħaj jisfurzaw il-klassi politika fl-interità tagħha li tejjeb dak li qiegħda. Gvern itellaw il-floating voter. Għall-inqas jienek nemmen. Inti għandek il-hardcores, dejjem hardcores ħajibqgħu. Però il-floating voter nemmen jiena huwa dak li ħajja gvern. Sewa. Issa, fl-MEPs, mux qed titkellem għal-ġenerali, għalhekk qed titkellem LG gvern, għax MEPs normalment u ti oħra. Vera nixtieq li ma jkollniex turnout baxx fl-elezzjonijiet li ġejjin. Is-surveys hekk qed juru. Imma dak mhux vot ta' no confidence vote fikom pratikament. Dak li qed nitkellem fuqha. Ġifieri ix-xewqa li ma jkunx hemm voter turnout baxx. Ġejja mill-fatt li ma toxbokx l-ideali inti ħatiħu no confidence vote. Ma tistax titfaħħa. Kontri. Għax no confidence. Għandek min ma jemminx, eżempju, ħamorru l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Hemm min jgħidlek isma' jiena għalfejn għandi mur nivvota tal-Kunsill Lokali meta dan inkellmu fuq it-toroq illum ħadhom infrastructure Malta. Jekk jien ħankellmu fuq il-bozzozz illum ħadhom ena Malta, jekk jien ħankellmu fuq il-ġbir tal-iskart illum ħadhom ir-reġjun, m'għadhomx tal-Kunsill. Jekk jien ħammur inkellmu dwar il-Knis għandek proġett issa ta' 7 kunsilli li ħadhom il-Ministeru tat-Turiżmu. Jekk jien ħammur inkellmhom fuq ċerta partijiet fuq ambjent, għandek l-ambjent Malta li ħadet over ċerta ġonna u da kollu. Għalfejn għandi nkun parteċipi f'din Għalfejn. U jiena stess waqt li qed ngħidlek da kollu, qed ngħidlek illa x'argument dak, u fil-fatt fil-politika uħriġna dokument waru. Għalfejn m'għandniex immorru għal sistema deċentralizzata. Għalija l-elezzjoni tal-kunsilli, x'nixtieq jiena, għandha tkun għażla bejn min fl-aħħar 10 snin urina li l-poteri tal-kunsilli qed jassorbihom u biex tinqeda titmurant il-Ministru. U tipposti għalu grazzi u proset Ministru. U għandek min qed jgħid le ejja morru l-iskop oriġinali li għandna kunsill lokali. U nagħtu lura dawk li tieħdu dawn l-affarijiet li semmejt l-ewwel hemm iktar. U nagħtu forsi aktar, nemmnu aktar fi skop deċentralizzat. Ħammorru għall-elezzjoni fejn għandek nies li qed jgħidu mhux ħanerġa' noħroġ għax il-kunsilli ġew relevanti. Għalfejn ġew relevanti? Ejn ngħidu għalfejn, ejn nistaqsu għalfejn. Il-ħsieb kritiku f'pajjiżna, u ħaniftaħ topic fl-edukazzjoni issa, nemmen li jonqos ħafna. Jonqos ħafna. Jien naħseb li fil-verità, anzi, jien naħseb li l-kontra. Jekkux ħsib kritiku fl-edukazzjoni tagħna. Mhux fl-edukazzjoni, jien naħseb li l-ħsib kritiku fil-pajjiż qed jiżdied. Iva. Sewa. Iva. Issa, u naħseb li l-klassi politika għadha ma femitx kif tista' tingaġġa ma' mħuħ li huma ferm aktar kritiċi. Agreed. U kultant iħossu għax ikolli daw il-konverzazzjonijiet li jisu naqgħu daw il-platitudnijiet li meta tkun sawart ċertu għarfien tibda tajt stjedat jitnejk bija, di pantomima, daw biex ta' etikelmuni fi slogans u ma niflaħiex. Umbat, affarijiet oħrajn, imma naħseb il-partiti għandhom din il-problema illi tul iżminijiet il-popolazzjoni dejjem edukat ruħa iktar. Apparti li ġiet esposta għal ħafna ħsibiet oħra ħabba l-internet, eċetera, eċetera. Saret iktar kritika u l-partiti mhux qed jirnexxilhom ikellmu dawk li mħuħ kritiċi. Statistika importanti marbuta ma' dali qed ngħid huwa fil-fatt l-inqas nies li hemm ċans li jivvutaw huma dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja. U għalhekk naħseb hemm dan id-distak. Naqblu. Li qed ngħid jiena ħanajlek x'nixtieq nara issa. Għax l-ewwel qedlek l-opportunità għal da kollu. Il-messaġġ li nixtieq inwassal ngħidlek. Il-poplu nemmen irid jifhem illi illum ħanibda minn affarijiet ta' fatti. Nemmen li hawn frustrazzjoni kbira fil-pajjiż. Nemmen li hawn ħafna li mhumiex kuntenti bis-sitwazzjoni. Nemmen li hawn ċerta rabja
lejn is-sitwazzjoni ta' bħalissa. Però dik is-section ta' nies mhux kollha qed tifhem. U hawnhekk forsi ħan nistema' però mhux kollha tifhem li s-soluzzjoni għall-bidla titkun il-Partit Nazzjonalista. Bu. Ħanajdlek l-argument għal-fej. Għaliex jekk aħna ħammorru f'sistema fej ejja niddajsektjaw l-oppożizzjoni. All right? Jiena nemmen fil-partiti li jkun hemm partiti differenti, dik id-demokrazija. Però jekk ħammorru u hawnhekk il-perikolużità tagħha mhux qed ngħid utopja għas-sitwazzjoni ta' bħalissa. Jekk ħammorru illi ejja naħsbu illi din il-faxxa tista' tiftaħ oppożizzjoni għaliha. Ħatnaqqar mill-voti mhux minn tal-gvern, minn tal-oppożizzjoni u tiġbed magħha l-floating voter. All right? Mela x'qed indajfu? Qegħdin indajfu illi għandek il-kritika lejn min qed imexxi hija maqsuma bejn tnejn daħal it-tielet partit. All right? Mela l-oppożizzjoni saret maqsuma. L-oppożizzjoni saret maqsuma, mhux il-gvern. Il-gvern qed jieħu gost. L-oppożizzjoni ġiet maqsuma. Mela kemm tkun aħjar? Kemm tkun biex nifmek biss ħansaqsi. Yes, mela. Ħanwiġbek ma' l-ewwel vera nixtieq. Immaġna daw jinaqdu. Inti qed tgħid f'kuntest ta' elezzjoni ġenerali, qed nifhem sew. F'kuntest ta' elezzjoni kompli. F'elezzjoni ġenerali, immaġina kieku l-oppożizzjoni issir isma' min qed imexxina bħalissa maħniex sejrin tajjeb, għaw frustrazzjoni. Għaw nixuż li l-oppożizzjoni, l-oppożizzjoni ninkludi l-Partit Nazzjonalista, u nies li forsi ma jħossuhomx nazzjonalisti imma jemnu li għaw il-bidla. Ejja ninaqdu flimkien, għandna dil-ħolma li l-affarijiet inbidluhom. Ejja we join forces, ejja ninaqdu. Ma fejn taħt il-kapa tal-Partit Nazzjonalista li mhux għalfejn, mela. Nistgħu nagħmlu patt jiena u inti speċi ngħidlek isma' oret inti nazzjonalisti jiena l-Partit tal-pjanti tal-plastik u aħna għandna l-ambjent pereżempju għal-qalbna u fuq dik naqblu. Fuq l-abort ma naqblux. Però għaw ċertu affarijiet li nistgħu naqblu dwarhom. Għalfejn għandi naqqa taħt il-kappa tiegħek. Mhux intella, speċa intella jien on my own isib. Anka so, I can hold you accountable. Ħalli mbagħad jekk aħna ġejna speċa b'xi mod ġejna f'sitwazzjoni fej intom qed tiggvernaw, jien nista' ndur fuqek ngħidlek isma' fuq l-abort ma naqbilx. U ħamel tal-argument mhux minix naqbel miegħek. Lina għetlek l-ewel, għax tista' kontradittorja, nemmen fil-ħafna partiti. Fil-pluralizmu politiku. Għaliex il-kritika lil Partit Nazzjonalista m'għandix tiġi biss, mhux Partit Nazzjonalista li l-gvern, minn perspettivi differenti. Nemmen fiha li qed nitkellemu fil-governanza. Ejja, x'nixtieq kieku, mela le, għalfejn ħafna opinjonijiet, ħafna partiti li jaħdmu flimkien fejn hemm tajjeb naqblu fejn m'hemmx ħażin, dak x'nixtieq. Però fil-prattika Ġon, Malta, min huwa the next best option biex tkun fil-gvern. Is-soċjetà Maltija llum għandha balk ta' voti li m'intix ħaċċaqalqu. Naħseb li inti skorret ma b'dak l-istatementu. Għalhekk qed ngħidlek mhux qed naqblu. Jien qed ngħidlek li inti ma naqbilx miegħek. Is-sondaġġi juru illi hemm balk ta' voti li dejjem konna naħsbu daw dejjem ħajvutaw Labour jew Nazzjonalisti ħajvutaw. Taqbad il-kolonna dawk li ħajastienu. Li dejjem qed tikber. Li dejjem qed tikber. Orrek, mela stenna. Issa, inti qed tfares il-futur, mhux preżentament. Imma, isma' Jien qed ngħidlek issa, is-sitwazzjoni issa, elezzjoni sentejn oħra Ġon. Mhux 30 sena oħra. Issa, dawk in-numru ta' nies li qed jgħidu isma' jien mhux se nivvota, dejjem qed jikber. Kull darba li jkun hemm survey, l-iktar partit li qed jikber huwa dawk li mhux se jivvutaw. Naqblu. Korrekt? Issa. Li huwa ħażin, ma naqbilx magħha. Sewa, imma mela. Ġifieri, għalhekk qed ngħidlek li inti skorret, għax inti qed tgħid li isma' hawn daw il-balk li dejjem ħajvvutaw. Jien qed ngħidlek li kien hemm żmien fejn dak l-statement kont stajt tagħmlu, kont ngħidlek you know what, fuck it, dejjem 92%, 93% joħorġu jivvutaw. Imma is-surveys l-aħħar elezzjoni ġenerali kellha l-iktar voter turnout baxx minn 1966. Iġifieri xi ħaġa qed jiġri u naħseb li ħadkun hekk l-indikazzjoni qed juru. Li ħadkun terġa' iktar baxxa. Iġifieri hemm numru ta' nies li forsi qabel konna ngħidu li daw żgur ħajvutaw il xi partit li jien qed ngħidlek li qed jgħidlek le bro. Anzi, il-partiti tnejn li huma ma jeppellawx. Tista' forsi timbutta l-ura tajli, ma l-ura daw għalfejn mhux qed jivvutaw, mhux qed jgħidu lek isma' daw ħantuh aħna lil Norman Lowell, jew aħna ħantuh l-Arnold Cassola, għalfejn mhux qed jgħidu lek hekk.
li hija huwa dibattitu kompletament separat, imma li ngħidu li b'xi mod il-mod kif l-elettorat jifforma ruħu u juhu azzjoni hija xi ħaġa li hija ossifikata, hija inkorretta. U analiżi inkorretta. Id-differenza bejn u bejnek hija ħaġa. Jiena, eżin, toħodnix again, kull meta t-nikontradixxik toħodnix li t-niprofa. Le, bro, hija parti, jiena dialogu huwa ċentrali. Naħseb li Napprezza anzi li tisfidani biex nkun nista' li naħseb li maħniex naqblu fuq, Ġon, li inti ma temmenx li tista' tkun miegħi, imma jien nemmen li inti tista' tiġi miegħi. Għalfej. Għax aħna f'dil konverzazzjoni li kellna s'issa dejjem qed naqbdu il-partiti. Il-partiti isom xi ħaġa hemm fuq. Il-partiti huma qudiemek. Jien naħseb li huma grupp ta' nies. Li jien naħseb b'mod temporanju. Jiena nemmen illi nies bħalek. All right? Illi inti, ma nafx mhux qed nitfal argumenti tiegħek mhux qed ngħid li inti Ġon. Nies li qed jaħsbu kif qed taħseb kif qed titkellem inti. Forsi llum tajt isma' il-PN ma naħsibx li huwa l-partit tiegħi u nemmen li hemm it-tielet partit li nixtieq. Però nixtieq illi inti lili tagħtini ċ-ċans. Għaxin jgħataw qudiemek nirrispondi d-domandi. Tapprezza li jgħataw nirrispondi d-domandi. Tapprezza li waqt li qed nikkritika għandi l-proposti li s'issa ma tkellimx fuqha. Illi taf illi jien għandi l-konvinzjoni u nixtieq flimkien ma' sħabi inbidlu l-affarijiet. Mela. Jekk inti dik jien jirnexxi li nikkonvinċik u nġibek fuq din naħa tal-kamra, maħniex ħaqblu fuq kollox, però jiena u inti nemmen illi kapaċi nkunu gvern aħjar. Dik nemmen, dik hija l-konvinzjoni tiegħi ta' x'jista' jkun il-PN. Mela, tlaqna?